Il-bidja u r-raħħala huma indispensabbli u bżonjużi u allura jeħtieġ li jsir aktar investiment f'dawn is-setturi. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif il-ġimgħa żar bidwi u raħħala akkumpanjat mill-kelliema l-agrikoltura u s-sajt Toni Bezzina u minn Antwan Attard, żjara li saret bitħejjija għal jum il-ħaddiem. Meta tkellmu miegħu il-bidwi li għandu diversi għalieqi fosthom u waħda f'Ħażebbuġ bidwieli semma l-ispejjeż li jaffaċċja ta' kuljum. Tkellimna miegħu dwar l-isfidi li għandu, apprezza ħafna dak li aħna proponejna sena l-oħra fil-programm elettorali fejn l-ewwel ħaġa li qalilna li mal-liru tis-salib għandu 7 euro kuljum propju renta tal-meters tal-ilma u allura apprezza ħafna li aħna konnedna illi l-bdiewa tagħna għandhom jiġu sussidjati u aħna konna għadna deċiżi u determinati li fil-gvern nkunu qegħdin naħħu il-kirjiet ma jħallsux għal-kirjiet tal-meters tal-ilma. L-istess problemi jaffaċċjaw wkoll ir-raħal li l-ispejjeż tiegħu żdiedu bi 18,000 euro spejjeż li mhux qed ilaħħaq magħhom. Minkejja l-isfidi ta' ġwies li dejjem jola, minkejja l-isfidi diversi anka biex ikun jista' jżommu tajjeb illi nżommu l-standards anka fil-kwalità tal-laħam Malti, fil-kwalità tal-ħalib Malti, imma jibqa' jara kif se jkun qiegħed jiġġenera aktar revenue ħalli jkun jista' jkompli jinvesti, jkompli jiżviluppa, jkompli jikber, jkompli jagħti servizz lill-poplu Malti u għawġi. U allura hemmhekk il-ħaddiem Malti fl-isbaħ tiegħu fejn qed ikun ta' servizz u fl-istess ħin qiegħed jara kif ikompli jinvesti biex ikompli ikabbar anka l-azzjoni il-ħidma l-intrapriża kummerċjali tiegħu. Kif id-daw ta' dan kollu li Bernard Grech wiegħed li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem biex jassigura li xogħolhom f'pajjiżna ma jispiċċax fix-xejn. Aħna ġa determinati u anke tkellimna b'mod ċar fejn nemmnu li għandu jkun hemm skilling, għandu jkun hemm reskilling, għandu jkun hemm upskilling għal ħaddiema Maltin, għal ħaddiema kollha li jaħdmu f'Malta, però tkellimna wkoll fuq l-importanza li narfu illi snajja f'Malta jridu jkomplu jkunu mejjuna, jridu jkomplu jkunu mħarġa malma għaliex sfortunatament is-snajja ingħataw il-ġemp. Kristin Mamo għal Net News.